Anke l-editorjal tal-Gazzetta The Malta Independent ħareġ kritika s-sitwazzjoni li r-residenti tal-Gżira tħallew fija għal mill-inqas sena u nofs. Qalb trab, ħmieġ u tel enormi fil-qalba ta' din il-lokalità. Bresitur jistaqsi min se jerfa' responsabilità tal-problemi ta' saħħa li kkawża dan il-proġett. Minħabba li triq Manuel de Villena ilha fi stat diżastruż għal xhur sħaħ, diversi persuni spiċċaw ibatu mill-lażma b'oħrajn saħansitra soffrew minn ksur fl-għadam minħabba tħarbit li hemm fiż-żona. Waqt li d-darbiet hawnhekk u għaddi miġġuħ sallu. U għaddi xarajn oħrajk. Waqt għal-idejja bejt waħda. U idejja ta' il-lekabek bidaw. Ma sadri. Timxi taqqa, għamil taqqa jgħadaqsix b'benġil. Il-ġimgħa ġejt indur, insertajt mara f'dar u diqalt li l-tifla tagħha ta' sentej spiċċat bati bl-azma propju minħabba it-traskuraġ ninseħilha jien li hawnhekk. Is-sitwazzjoni tant spiċċat waħda diżastruża li residenti nniżlu jipprotestaw dwar dan sabiex l-awtoritajiet konċernati jieħdu azzjoni minnu fih. Protesta li ġiet organizzata mis-Sindku Laburista stess, Konrad Borġ Manxe, wara li l-Ministru Aron Farrugia njora t-talbit tiegħu. Dat trabijiet kollha jmissna nistħu. Sena u nofs. Inna minn frar tas-sena l-oħra. Mhux taqbil sewwa. Il-vera kisruna hawnhekk. Il-vera diżonura l-jom dal-gvern. Imissom jislu. Kalvarju din palissa. Kalvarju kbira. Tlift 40% tal-beħ minn bdiet il-preċaċon. Aħna r-residenti għajjejna u stressjati, nerġa' nirrepetilek wardiri ma nifilħux iktar. Bħalissa għaddejja mill-antibiotics għax ma niflaħx ukoll. Diżastru għandna hi, u għandna għaddejjinek iktar minn sena, Minkejja dawn ix-xhur kollha ta' triq maqluwa, id-Dipartiment responsabbli mix-xogħlijiet tat-toroq qal li x-xogħol waqaf minħabba l-festa tal-Gżira, l-editorjal tal-Independent spiċċa jirredikola dan il-kliem. Il-ġurnal li fakkar li meta jibdew xogħlijiet f'żoni residenzjali jeħtieġ li jkun hemm żmien stipulat sa meta għandu jitlesta sabiex ix-xogħol ikun les kemm jista' jkun malajr u jaffettwa bl-inqas mod lir-residenti.